Matul il-jum komplew l-impenji tal-Prim Ministru Robert Abela u martu Dr. Lidja Abela fi New York, dan hekk kif bħalissa jattendu għas-77 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Aktar kmin illum il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqgħa mal-President tal-Ghana Nana Akufo-Addo. Fil-fatt fuq il-profil uffiċjali tiegħu fuq Twitter il-Prim Ministru spjega kif flimkien iż-żewġ mexxejja ddiskutew kif tista' tiżdied il-kooperazzjoni bejn Malta u l-Ghana f'setturi li jinkludu t-turiżmu u l-kummerċ. Hawn Dr. Abela sostna li ż-żewġ naħat qed esploraw anke l-possibilità ta' titjiriet diretti u bekk iħares il-qudiem għal kollaborazzjoni kontinwa ma' dan il-pajjiż. Dr. Abela ltaqa' wkoll mal-President tal-Yemen Dr. Rashad Ali Al-Alimi, il-Prim Ministru sostna li ġew diskussi hawnhekk ir-rabtiet bilaterali u multilaterali fil-waqt li sostna wkoll li Malta tappoġġja l-ħidma tan-Nazzjonijiet Uniti favur il-paċi fil-Yemen. Intant mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela tul il-jum iltaqet ukoll ma' mart il-President Ukrer Volodymyr Zelensky, is-Sinjura Olena Zelenska. Dan waqt laqgħa ta' diskussjoni li ffukat fuq ir-realtajiet li qed tesperjenza l-Ukrajna bħalissa. Fuq Facebook Dr. Lidja Abela sostniet kif waqt din il-laqa setet tesperjenza iżjed mill-viċini tbatija li għaddej minna l-poplu Ukren. Hija rrimarkat ukoll li minkejja ċokon ta' pajjiżna, il-Gvern għamel il-parti tiegħu biex kif jista' jgħin lill-Ukrajna f'dan iż-żmien diffiċli dan permezz ta' provvista ta' tagħmir mediku, assistenza umanitarja u anke fejn possibbli trattamenti f'pajjiżna stess.